Il-kelliem ewlieni Laburista dwar l-ambjent, l-iżvilupp sostenibbli u t-tibdil fil-klima Leo Brincat sostna li għalkemm il-MEPA dan l-aħħar ftaħret li kważi l-iskart kollu tal-ippakkeġġjar qed ikun riċiklat, ma ġabet ebda evidenza jew ippubblikat ebda figuri biex tipprova dan. Minkejja il-Gvern ftaħar ftit ilu illi qegħdin avanzati ħafna fil-proċessar tal-iskart tal-ippakkeġġjar u qal li kważi kollu tiġi pproċessat mingħajr ma ġab ebda figuri, skont l-aħħar figuri pubblikati 4 snin ilu fit-2008 kull ma nipproċessaw biss huwa 12%. Waqt konferenza tal-aħbarijiet Leo Brincat sostna li l-Partit Laburista kemm il-darba suġġerixxa kemm fil-Parlament kif ukoll barra biex ikun hemm threshold ħalli jiġu eżentati operaturi żgħar li jużaw biss ftit kartun matul is-sena. U qal li l-appelli tal-Oppożizzjoni waqgħu dejjem fuq widnejn torox u dan minkejja l-appelli li saru biex titnaqqas il-burokrazija. Brincat qal li l-Partit Laburista huwa favur l-infurzar tal-liġijiet f'pajjiżna. Iżda qal li huwa inkwetanti l-fatt li għalkemm suppost hawn mal-10,000 entità kummerċjali li huma irreġistrati bħala produtturi, fil-fatt skont il-MEPA nnifisha huma biss 2700 li ġew reġistrati sa issa. Madankollu saħaq li fil-waqt li qed jingħati li madwar 100 kumpanija mistennija tittella l-qorti fil-ġranet li ġejjin tal-li injuraw struzzjonijiet tal-MEPA, l-istess MEPA messa l-ewwel serħet ras il-pubbliku jekk dawn il-kumpaniji humiex reġistrati magħha jew le. Brincat qal li kien hemm każ fejn kumpanija tal-immaniġġjar tal-iskart arbitrarjament olliet il-miżata reġistrazzjoni fl-iskema tagħha u mingħajr ebda awtorizzazzjoni tal-MEPA u din qabdet u imponiet multi fuq negozjanti minħabba reġistrazzjoni tard fl-iskemi. Qal li l-fatt li l-MEPA żammet lura milli tieħu passi konkreti kontra dan l-aġir abbużiv juri għaliex il-fiduċja tal-pubbliku, speċjalment ta' dawk fin-negozju dwar skemi ta' riċiklaġġ ta' skart tal-ippakkeġġjar naqset minflok kibret.